kbir. Il-video li għandi għalikom il-lum, il-ħoss li qatt m'għamilt bħalu, għandi xi 650 video fuq it-tliet channels tiegħi, tajjeb, imma bħal da qatt m'għamilt. Hawn ħafna strumenti ħbieb, tipi ta' strumenti tal-mużika. Imma l-lum ħanurikom il-ħoss tal-kitarra elettrika speċjalment meta jindaq bċertu melodija. Kemm mhu sabiħ minn kitarra elettrika, forsi biex kulħadd japprezza il-ġimil ta' melodija li se toħroġ minnha ġil-kitarra elettrika. Aħna forsi mdorrim bir-rock, bil-heavy metal, bil-rock and roll, ifmuni. Kapaċità tal-ddoq ir-rock and roll bil-kitarra elettrika, jew heavy metal, jew rock. Għaniftiħem web, ma naqqas mill-mier tagħhom jiġifieri. Imma għadkom ma tafux, meta tisma' kitarra elettrika bċertu mużika melodjuża, xi ġmiel ta' mużika toħroġ ħbieb. U llum da għandkom jien. Issa li ħan nagħmlu li ħad isimgħu 10 kanzunetti fuq il-kitarra, tajjeb. Issa kull kanzunetta li ħaj kun hemm għamel ħatara bħal ritratt. Jiena għal minn forsi qed jara l-video barra minn Malta, jiena Malti, neġġa Malta. Tulek Malta, neġġa Malta, neġġ Malti insomma. U kull diska qabbinajt ritratt f'Malta jew f'Għawdex. Biex waqt li jintom tkunu qed tisimgħu il-mużika melodjuża fuq il-kitarra, taraw ritratti ta' Malta u Għawdex, għax anke dawk forsi naf turisti isiru aktar jafu lill-Malta u lill-Għawdex aktar. U permezz hekk għaqgħad il-Malta mal-mużika. Tajjeb, ġifieri qed isimgħu il-mużika intom u fl-istess ilħan taraw ma' kull kanzunetta taraw ritratt ta' post Malti jew għawdex. Issa forsi il-mużika, forsi il-mużika tkun xi ċara kristall il-mużika. Għax kif qed ngħidilkom sort niddejja, jien m'għandix ħafna affarijiet teknoloġija li nista' inkun perfett bil-Malti jew professjonali. Imma mill-aħjar ħan nagħmel mill-aħjar li nista' bl-affarijiet li għandi. Jiġifieri forsi ma kunx xedo tgħidu bostu tiegħu l-video, imma jiena ifhimni bli għandi nieqeda, tajjeb, nagħmel l-aħjar li nista' bli għandi. Issa jekk ikollok apparat tajjeb ħadd joħroġ iktar affarijiet tajbin u xagħri perfetti. Jien ma tiegħu affarijiet. Fil-fatt jiġifieri kamera għandi orred, kamera professjonali, imma mbagħad biex niġbed u hekk ma għandix pa speċi nqabbad dirett mal-hemm u l-aw. Allura forsi s-sound ħaj jiġi xi naqra differenti. Imma nixtiequkom tapprezzaw il-ġmiel ta' kitarra elettrika meta tindaq bċertu melodija. Kemm toħroġ mużika sabiħa ħbieb. Nixtieqkom ta' tisimgħuhom dawn il-videos tajjeb, nixtieqkom tisimgħuhom dawn il-kanzunetti tajjeb u taraw ir-ritratti ta' Malta. Issa jiena ħa ngħidilkom wara xulxin x'isimhom il-kanzunetti tajjeb biex bej kanzunetta oħra mhux nitkellem. Alright, nispera li tieħdu pjaċir taraw il-video. Issa ħansemmilkom l-ismijiet tal-kanzunetti li ħajndaq u fuq il-kitarra elettrika u ħudu pjaċir u tpaxxew għaroħ. U issa ħanejdilkom l-10 kanzunetti li ħa tisimgħu fuq il-kitarra elettrika. Isimuni, issa ndoqq il-kitarra dawn hija kanzunetti ġifieri ta' mużiċisti oħra, tajjeb? Mela, l-ewwel kanzunetta jisimha'
Terang Bulan. It-tieni waħda Johnny Guitar. It-tielet waħda Bunga Agrik. Ir-raba waħda Wind West. Il-ħames Iris Blue. Is-sitt waħda Heavens Blau. Is-seba waħda Rounding the Cape. It-tmi waħda Lonesome Moonlight. Id-disa waħda Till. U l-aħħar waħda Jubanaku. Mela ħbieb, issa ħanħallikom tajjeb tisimgħu il-kanzunetti, taraw ritratti ta' Malta Għawdex u tirilassaw bil-mużika. Ħudu gost, dina kibettilkom xi ħaġa li għamilta l-ewwel darba, issa forsi tista' tintogħġob u tista' ma tintogħġobx. Ma jiena għamilta. Dan kulħadd bil-gost tiegħu mbagħad. Ħanħallikom ħbieb, ħalli tgawdu dan il-video. Thank you.